Ftit sigħat wara li l-Prim Ministru Robert Abela ddikjara li s-sitwazzjoni f'pajjiżna tinsab taħt kontroll, f'Malta ġew reġistrati rekord ta' 204 każi ġodda ta' COVID-19. Dan ifisser rekord ieħor ta' każi ta' COVID-19 it-tielet ġurnata nfila li dan ir-rekord kien issuperat, numri li jimmarkaw kważi id-doppju tar-rekord ta' każi li rajna fil-jumejn ta' qabel. Dawn il-204 każi ġodda ikomplu juru kemm qed tkun b'saħħitha t-tieni mewġa fuq pajjiżna, mewġa li kienet ridikolata mill-Prim Ministru Robert Abela ftit ta' xhur ilu. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. It-tieni mewġa tant tinsab magħna li l-każi attivi issa huma 1261, żieda ta' 162 fl-aħħar 24 siegħa. Dan in-numru jinkludi wkoll 4 immigranti li jinsabu pożittivi għall-virus waqt li qegħdin f'pajjiżna. Fl-aħħar 7 ijiem, pajjiżna reġistra aktar minn 800 każ u 4 mwiet, bit-total ta' dawk li tilfu ħajjithom jitla l-45. B'hekk pajjiżna se jkun qed jibda t-33 ġimgħa tal-pandemija bl-akbar ammont ta' każi pożittivi li issa isuperaw ukoll il-każi totali ta' COVID-19 li pajjiżna kien ra sa qabel is-sajf. Dawn in-numri xokkanti jaslu fil-ġurnata li l-użu tal-maskri sar obbligatorju bil-liġi, dan tħabbar ftit ta' sigħat qabel l-aħbar xokkanti ta' 204 każ ġdid mill-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha saħaq li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll. Permezz ta' post fuq Facebook, l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fiequ 42 persuna biex b'hekk minn total ta' 4703 każ 3184 fiequ mill-coronavirus. Intant mill-122 każ li tħabbru il-ġimgħa 70 ma jafux minn fejn ħadu l-virus, dan fil-waqt li l-204 każ ġdid li ħarġu fl-aħħar 24 siegħa għadhom qed jiġu investigati.